Kien irrapportat li bdew il-proċeduri biex ikun estradit lejn Malta Adrian Hillman, l-ex-direttur maneġerjali tal-Allied Newspapers u l-bestman fit-tieġ ta' Mario DeMarco. Hillman irid jaffaċċja l-ġustizzja b'rabta mal-allegat każ ta' frodi u korruzzjoni fix-xiri ta' makkinarju għall-Allied illi bih hemmx li wkoll persuni oħra fosthom Vince Buħaġar, l-ex-direttur maneġerjali tal-Allied, responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times. Fil-każ hemmx li wkoll kieġ Kembri li permezz ta' Casco Group kien ibbieħ il-materjal lill-Allied. Times of Malta rrapportat li dan il-proċess għall-estradizzjoni jista' jieħu għad ta' ġimgħat u qal li l-awtoritajiet Maltin bagħtu talba dettaljata ħafna lill-awtoritajiet Ingliżi. Għal snin twal Hillman kellu l-iktar wol ewlieni fil-Allied Newspapers, il-kumpanija li tippubblika Times of Malta u l-kumpaniji illi jmexxuha. Dan wara illi kif sa' titra kitbet Daphne Caruana Galizia n-nifisa, il-familja ta' Mario DeMarco għażlet lilu biex imexxi fil-kumpanija illi hija għandha influenza enormi fija permezz tal-kontroll illi għandha fil-Fondazzjoni Strickland. Dan il-każ u riżultat ta' inkjesta maġisterjali jimmexxija mill-Maġistrat Giuseppe De Micoli, u li skont dak ir-rapportat, irriżulta li fija ntalbet investigazzjoni dwar kif allegatament l-istess kumpanija frodat lill-entità statali tal-Malta Enterprise.